Dakinhar tal-aħħar ċena Mattew jgħidilna huma jieklu Ġesu ħal ħobż u birku u qasmu taħ lid-dixxipli u qal ħudu kulu dan hu ġismi. U ħal kalċi iż-żaħajr tawulhom u jgħid ixorbu l-kol minnu għax dan hu demmi tat-Testament il-ġdid li hu mxerred għal ħafna għal maħfra tad-dnubiet. Bil-mewt tiegħu fuq is-salib, Sid Ġesu Kristu ħallas il-prezz biex Alla ikun jista' jaħfer kompletament u effettivament lil kull midneb li jdur lejn ibnu jindem u jemmen fih. Darba Satana resaq lejn Martin Luteru b'lista twila ta' dnubiet biex jakkużah u beda jakkużah. Dawn biss qallu għandek Luteru għandi ħafna aktar wieġbu Satana u ġablu lista twila oħra ta' dnubiet. Għandek iktar? Reġa' qallu Luteru għat-tieni darba Satana mar u ġib lura lista oħra itwal ta' dnubiet. Luteru wieġbu issa taħtom kollha ikteb hekk. Id-dem ta' Ġesu ibnu jippurifikana minn kull dnub. Hawn xi ħadd fostna li sta jikklejmja li hu mingħajr dnub l-aħwa. Mhux il-koll. Kieku kellna neżaminaw lilna nfusna sinċerament u taħt il-lenti tal-liġi tal-Alla ikonna nammettu li nidimbu li maħniex nobdu l-Alla. Veru li mhux il-koll nidimbu l-istess dnubiet. Minu ħati ta' xi dnub jew dnubiet goffi u forsi hawn minu ħati ta' ħafna dnubiet żgħar. Veru wkoll li ma nidimbux il-koll bl-istess frekwenza min qed jidneb ta' spiss regolari u forsi hawn min qed jidneb kultant. Jew darba fil. Iżda l-verità hi li l-koll kemm aħna qegħdin nidimbu b'xi mod jew ieħor. Il-koll għandna bżonn nindafu mill-ħmieġ u t-tinġis ta' xi dnub jew dnubiet partikolari. Għalhekk il-koll neħtieġu il-maħfra mingħand Alla. L-aħbar it-tajba hi li Alla jrid jaħfrinna. Alla lest li jaħfrinna dnubietna kollha. U f'dan il-preċis mument, issa stess, Alla jkun qed joffrilna wkoll għal darba oħra il-maħfra tiegħu. Mhux għax jistoqilna, anzi minħabba dnubietna aħna ħaqna l-kastig ġust u l-kundanna eterna mingħand Alla, iżda l-maħfra possibbli għalina l-koll għalli Ġesu tiġa patta għad-dnubiet kollha tagħna. Mitu minflok mitna aħna, ħallasu minflok ħallasna aħna. Id-dem ta' Ġesu ibnu jippurifikana minn kull dnub. Mela huma x'inhuma dnubiet li inti ħati tagħhom bħalissa kollha kemm huma jinħafrulek minnu fih f'mument jekk inti tindem u titlob l-Alla jagħtik il-maħfra. Żball wieħed tagħmilx quddiem din il-verità, quddiem din l-istedina, quddiem din l-opportunità tgħidx veru qed nidneb u veru għandi bżonn nirċievi l-maħfra u nixtieq verament il-maħfra imma mhux għalissa, mhux illum, darba oħra. Tagħmilx dan l-iżball. Eżiż, jekk mhux illum, jekk mhux issa, meta? Tipposponux il-maħfra tal-Alla. Għaliex ma tagħmilx sens tipposponi il-maħfra li Alla joffrilek. Tkun ġennata li kieku tabib jersa għand pazjent marid b'marda terminali u jinfurmaħ li għandu fejqan il-kura ċerta u immedjata għalih u l-pazjent jgħidlu mhux għalissa, minix lest, minix preparat, forsi darba oħra, ġennata tkun, ħadd ma jagħmilha. Għalhekk ma nipposponux il-maħfra. Il-Alla tibqa' tagħżel li tanna dnubek meta Alla qed joffrilek u qed jistidnek u jgħidlek li hu kapaċi jliberak minnhom. Għaliex tippreferi l-ħmieġ ta' dnub minn kuxjenza nadifa u safja u mistrieħa. Il-Alla tirrifjuta l-maħfra sħiħa fruta b'xejn minn Alla, sintendi, mingħajr ħlas għalik għax il-ħlas ħalsu Ġesu minn flokok u ma taċċettajiex illum. Għaliex Alla
ġimgħa wara ġimgħa joffrilna din il-maħfra tiegħu. Għalhekk mela itlobu għall-maħfra tal-mulej illum issa stess. Aktar ma dduma tindem, aktar se ssiba diffiċli biex tindem. U aktar qed tissogra li ssib ruħek f'qagħdar. Mela kull darba li nġabru madwar il-mejda, niftakru f'Sidna Ġesu u niftakru wkoll fil-prezz li juħallas biex Alla jkun jista' jaħfer li kull wieħed u waħda minna. Mhux darba biss fil-passat, imma regolarment, mod speċjali f'mumenti bħal daw. Jekk kien tassew Kristjan, illum u bħalissa tinsab imtaqqal minn xi dnub partikolari, minflok tirrifjuta il-ħobs u l-inbit illi jekk tirrifletti sew qed tgħid li inti ma trix titlaq id-dnub tiegħek, qed tgħid fir-rifjut tiegħek illi ma trix il-maħfra li Alla qed joffrilek, minflok forsi tiekol u tixrob bla doċċ jew bidrawwa mingħajr eżaminazzjoni tiegħek innifsek, ma taħsibx illi ikun aħjar u jaqbillek aktar kieku issa stess iddawwar ħarstek li Alla fis-skit ta' qalbek, tara f'nubietek, tindem minnhom sinċerament, titolbu maħfra u tieħu sehem sħiħ fl-ikla tal-ħaruf li hawn għandna qudiemna.